Diplomatika gradwata fix-xjenza politika qed topponi trasferiment tagħha minn mal-Ministeru tal-Affarijiet Barranin għal mal-kumpanija IPSL Industrial Projects and Services Limited u wara 4 snin il-qorti din il-ġimgħa ingħatat deċiżjoni sabiex ismieħ tal-kawża jissokta. Id-deċiżjoni ngħatat mill-Qorti tal-Appell preseduta mill-Prim Imħallef Joseph Azzopardi u l-imħallfin Giannino Caruana De Maio u Noel Kuxkiri. L-istorja dwar Antoinette Kutajjar, esperta fid-diplomazija li kienet impjegata mal-Ministeru tal-Affarijiet Barranin u li għamlet talba quddiem il-qorti sabiex jinħareġ mandat ta' inibizzjoni kontra diversi esponenti tal-Gvern fosthom il-Prim Ministru. Dan wara li l-Gvern rid ikeċċi jew jittermina l-impjieg tal-istess Kutajjar mis-servizz pubbliku u tibata taħdem minflok mal-IPSL, il-kumpanija imwaqfa għall-eks ħaddiema tad-Dockyard. Deċiżjoni preliminari l-qorti kienet iddeċidiet li Kutajjar ma tistax tipproċedi bl-akkużi kollha tagħha għaliex fetħet il-każ tard. Din il-kwistjoni partikolari kienet tirrigwarda punt legali id-data meta hi saret taf bit-transfer. Dan għaliex Kutajjar kienu batula nota f'Jannar 2014 iżda nfurmawha formalment b'din il-manuvra f'Awwissu 2014. Iba qed tinsisti li kien fis-sajf ta' dik is-sena li meta kellha n-notifika formali u skoprit x'kellu f'moħħu l-Gvern u mhux f'Jannar 2014. Il-Qorti tal-Appell fil-fatt tat raġun lil Antoinette Kutajjar fuq dan il-punt u ordnat li smieħ tal-każ jitkompla.